Ħaddiema tat-taqsima tal-immaniġġjar tal-widien fih l-Aġenzija Ambjent Malta ġabru l fuq minn 8 tunnellati ta' skart li ntrema legalment fl-inħawi ta' Birguma fil-limiti tan-Naxxar. L-iskart ħafna minnu tal-kostruzzjoni intrema fix-xifer tal-irdum li minn fuq wieħed jara x-xenarju mill-isbaħ tal-pajsaġġ Malti fosthom dak ta' Baħar Iċċaq u l-widien u l-għeliq tal-inħawi. L-inħawi jagħmlu parti mill-Victoria Nice, fortifikazzjoni ta' 12 km tul il-wisa ta' pajjiżna. Sa minn kmien il-ħamis filgħodu l-ħaddiema ta' Ambjent Malta kienu qed ineħħu dan l-iskart minn dan is-sit ta' importanza ekoloġika. Filip Aquilina minn Ambjent Malta qal li wara li dieru filmati ta' skart mormi illegali f'dan il-post, il-Ministeru għall-Ambjent ikkoordina xogħol estensiv ta' tintivi f'dan is-sit permezz ta' ħidma konġunta bejn Ambjent Malta u Acer Volera biex dan il-post ikun jista' jerġa' jitgawda mill-pubbliku. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.